Tini qari għanna l-ktib ta' Ġenesi kapitlu 18 naqra minn vers 16 sa tmiem il-kapitlu. Biex nitlu ftit fil-kuntest, Abram, raġel ta' 99 sena, kien fit-tinda tiegħu wara l-ofsinar fis-sħana u jiġu 3 irġiel, il-mulej u żewġ anġli miegħu, u għamillhom ikla u issa waslu biex jitilqu wara li kienu kielu. Ġenesi kapitlu 18, vers 16. U l-irġiel qamu minn hemm u ħarsu lejn Sodoma. U Abram mar magħhom biex iwassalhom. U s-Sit qal, se naħbijien minn Abraham, dak li se nagħmel la darba Abram, żgur li se jsir ġens kbir u qawwi u l-ġnus kollha tal-art jitbierku bih. Għax jien ħtartu biex jordna l-uliedu u l-daru warajh li jħarsu triq tas-Sit billi jagħmlu sewwa u l-ħaq biex is-Sit iġib fuq Abram dak li wiegħed għalih. U s-Sit qal, għax il-għajta ta' Sodoma u Gomorra hi tassew kbira u dnubhom u ikraħ wisq. Ninżel issa u nara jekk għamlux kollox bħalma l-għajta tagħhom waslit li u jekk li nkun nafu. U l-irġiel dawru wiċċhom minn hemm u telqu lejn Sodoma. Iżda Abram baqa' wieqaf quddiem is-Sit. U Abram resa' u qal, int trid teqret it-tajjeb mal-ħażin. Għandu mnejn hemm 50 tajba fil-belt. Trid inteqri daw koll u ma taħfrilix minħabba il-50 tajbin li hemm ġo fiha. Barra minnek li tagħmel dil ħaġa, li teqret it-tajjeb mal-ħażin, li tqis it-tajjeb bħalma tqis il-ħażin, barra minnek. L-imħallef tal-art kollha ma jagħmilx ħaq sewwa. U s-Sit qal, jekk f'Sodoma nsib 50 tajbin fil-belt, naħfel il-belt kollha minħabba fihom. U Abram wieġeb u qal, is-sara jiena azzardajt inkellem lil Sidi, jien li minix ħlief trapp u rmiet. Għandu mnejn inqos 5 għal 50 tajbin, int trid titteqret il-belt kollha għal 5 u wieġeb, jekk hemm insib 45 ma neqridix. U reġa' kellmu u qal, għandu mnejn insabu hemm 40 u qal, ma nagħmilx dan minħabba l-40. U qallu, ħalli ma jadabx Sidi u jien nitkellem. Għandu mnejn jinsabu 30 hemm. U qallu, ma nagħmilx dan jekk insib 30 hemm. U qallu, għarissa żardajt inkellem lil Sidi. Għandu mnejn jinsabu 20 hemm. U qallu, ma neqridix minħabba l-20. U qal, ħalli Sidi ma jadabx. U nitkellem din id-darba biss. Għandu mnejn jinsabu 10 hemm. U qal, ma neqridix minħabba l-10. U malli temm jitkellem ma' Abram, is-Sit telaq u Abram reġa' mar lura lejn daru. Amen. Timmaġinaw ġurnata ta' xemx bħalma jkollna Malta fis-sajf. Abram qiegħed hemm barra mit-tinda, Sara qiegħda ġew għad-del u qiegħed hemm ħdejn il-balluta ta' Mamri f'dan il-post. Għandu l-bejjem tiegħu, għaddejja tiegħu fil-viċinanzi. U Abram qiegħed hemm kwiet fix-xemx. Fid-del imma sħana. Jieħu naqra tistrieħ ftit wara l-ofsinhar. U jara 3 irġiel ġejjin. Is-Sit u żewġ anġli miegħu. F'dera umana. U l-istorja tibda minn hawn. Però biex nitlu naqra aktar fil-kuntest, fejn qiegħed Abram fil-ħajja tiegħu. Abram kien bniedem pagan jgħix fur tal-Kaldej u ta' 75 sena Alla se jaħlu qallu minn hemm ħalli kollox warajk u mur fart li ħanajdlek jien. Ma kellux idea fejn sejjer. U għamel dal-vjaġġ twil u spiċċa fl-art tal-Kana.
U Alla meta wasal hemmhekk wieħdu ddiklart ħatkun tiegħu. Għal żmien hemmhekk imma kien hemm laqs fil-pajjiż, nuqqas ta' xita u nuqqas ta' ikel u Abram kellu imur l-Eġittu mal-familja tiegħu. L-Eġittu għamel qassata għaliex gideb dwar martu biex ma joħdu ilux. Xorta waħda l-mulej birku u wara xi żmien reġa' lura fil-Kana u Alla kien qed itih wedi wara wedi illi hu ħajkun kbir, li ħajbirku li permezz tiegħu ġnus kollha tal-art ħajkun imbirka, li ħajkollu nisel u li ħajkollu poplu kbir li joħroġ minnu. Wasal żmien ukoll illi u kien man neputi tiegħu Lot u kellhom l-imrieħel imma ir-raba ma kienx hemm biżżejjed għal żewġ u kien hemm ħafna ġlied bejn ir-rajja ta' Abram u ta' Lot u Abram il-Lot qallu ejja ninfirdu inti għażel int mur lem jiena mmur kontra. U Lot għażel li jmur fil-pjanura tal-Ġurdan li kienet fertili ħafna, il-problema ta' hemmhekk li kien hemm il-bliet ta' Sodoma u Gomorra, bliet notorjament ħżiena. Imma Lot mar hemmhekk għal-bidu mar jgħix qrib Sodoma u mbagħad fil-istorja tal-lum insibuh li diġà qiegħed jgħix ġo Sodoma. L-ewwel tersaq lejn il-ħażen u mbagħad tidħol brasek ġo fih. Wara li ġara dan kien hemm xi gwerer mhux oġġett tal-lum biss, numru ta' slaten kontra numru ta' slaten oħra bliet jiġġieldu kontra bliet u l-belt ta' Sodoma tilfet u tkaxkret kollha mill-edewwa tagħhom, inkluż Lot. Meta Abram sar jaf li n-neputi tiegħu kien maqbud, ħareġ b'numru aktar minn 300 raġel armat sa snienhom u mar u ħelsu. U ħeles lilu u ħeles ukoll il-belt ta' Sodoma. Sodoma kienet tkun meqruda kieku ma kienx għal Abram illi salvhom minħabba n-neputi tiegħu Lot. Kien f'da żmien li jiltaqa' ma' Melkisedek il-qassis u mbagħad kelmu Alla u Alla qallu ħares lejn is-sħab, lejn l-istilel, qallu daqshekk ħajkun nislek. U Abram emmen il-kelma tal-Alla, l-weda tal-Alla, u l-Bibja tgħidilna li kien magħdut lilu bħala ġustizzja. Abram kien iġġustifikat maħfur minn Alla għax emmen lill-Alla. Għadda żmien dan in-nisel li kellu jiġi ma ġiex u taf int aħna l-bnedmin bla paċenzja u minn għalina lill-Alla nistgħu ngħinuh xi ftit. Allura meta Sara rat li ma setax ikollha tarbija qaltu isma' mur mal-qaddejja, mar ma' Hagar. Għamel adulterju dan effettivament għax dawn kienu missewġin. U twielet Ismael, però Alla mhux permezz ta' Ismael ħajkun il-weda. U hawnhekk insibuh ta' 99 sena. Ġifieri għaddew 24 sena mill-ewwel sejħa tiegħu minn ur u t-tifel għadu qatt ma ġie. Però hawnhekk Alla wara illi f'din iċ-ċirkostanza kif rom ġejjin dawn, dan panikja. U bda jgħid lil Sara biex tibda tipprepara il-kenur u tagħmel il-ftajjar u l-żagħżugħ biex joqtol l-oġol u jibdew jippreparaw il-butiru u l-ħalib ħalli juri ospitalità magħhom. Nistħajlu qisu jien meta jkollna xi ħadd tal-ikel ejja ġew itfi ixgħal il-forn, oħroġ it-tazzi kull ewwel platt ħalli nġibilkom it-tieni. Nimmaġinah hekk kien jippanikja. U dawn in-nies kielu u x'inkielu Alla kellem lil Abram u reġa' tennielu l-istess weda li kien għamillu. Illi bħallu sena issa Sara ħajkollha tarbija. L-imbagħad aħna nafu li kien Iżak li permezz tiegħu imbagħad il-wedi tal-Alla bdew iseħħu. Qabel ma telaq, il-mulej jiftaħ qalbu ma' Abram qed juri li hu close miegħu. Għax inti ċertu sigriti ċertu affarijiet kbar ma tgħidhomx il-ċikku l-poplu. Alla qed juri li hu ħabib ma' Abram u Abram huwa ħabib tiegħu. Allura qallu isma' il-belt ta' Sodoma hija belt ħażina, lajta tal-ħażen tagħha telat f'udnejja u jiena ħaninżel biex nara jekk hux fil-fatt hekk. Għax jekk hu hekk il-belt trid tiġi ġġudikata. Tajli kellu bżonn jinżel Alla mis-sema biex jara le
Imma din hija l-mod kif Alla jinżel għal-livell tagħna hux. Jekk jiena rrid inkellem toddler, ma noqgħodx hekk fuqu, għax ngħidlek x'nagħmel? Ninżel u nkellmu wiċċ imwiċċ u Alla hekk jagħmel. Alla jinżel fil-livell tagħna biex aħna nistgħu nifhmuh. Il-diskursata li kellu Abram, Alla kien qed jistiednu effettivament biex jidħol għalihom. U l-Bibja tgħidilna li Abram resaq lejn Alla u kellmu. Mela ż-żewġ anġli l-oħra baqgħu sejrin u hu għad ma' Alla jitkellem fuq dak li kellu jiġri. Il-xena hawnhekk hija mhux jersaq għax kien il-bogħod, kien diġà ħdejh, imma jersaq. Immaġinaw xena fil-qorti fejn għandek l-avukat difensur li jersaq quddiem l-imħallef biex jagħti d-difiża tiegħu. U Abram jersaq quddiem is-sit biex jiddefendi l-belt ta' Sodoma u l-bliet l-oħra ta' madwara, Gomorra u xi bliet oħra. Ejja naħsbu ftit fuq din il-belt u fuq in-nies li kienu jagħmlu fiha. Sodoma, kulħadd meta tisma' l-kelma Sodoma u Gomorra x'jiġik f'moħħok? Ħażen hux, hija baqgħet proverbjali bħala il-belt li kienet tassew ħażina f'għajnejn Alla. Kif għadna Abram kien jafhom lin-nies ta' Sodoma, kien ħelishom u b'xi rabta magħhom kellhom, kien jaf lir-re tagħhom. Ir-re meta ġie biex jagħtih rigali tal-li kien ħelishom, Abram qallu ma rrid xejn minn għandek. Qallu biex ma taħsibx li inti għamiltni Sinjur u Alla li għamilni Sinjur. Imma xorta waħda kien jafhom bħal maħna nafu n-nies ta' madwarna f'Malta hux, in-neighbors tagħna n-nies naħdmu magħhom. Kienu nies ħżiena. L-Apostlu Ġuda fl-ittra qasira tiegħu jgħid li Sodoma u Gomorra tawa għal ħażen u xewqat inordinati. Infatti, fil-kapitlu ta' wara, meta żewġ irġiel waslu fil-belt, Lot ħadhom fid-dar tiegħu, però naqraw li l-irġiel tal-belt, ix-xjuħ u ż-żgħażagħ, iddomandaw b'saħħa mill-Lot li jagħtihom il dawn iż-żewġ irġiel biex effettivament jistuprawhom. U Lot, ovvjament, ma rridx. Imma turi it-tip ta' żena li kien hemm f'dak il-pajjiż. Però mhux biss għaliex il-profeta Eżekjel ukoll jgħidilna x'kienu d-nubiet tagħhom dawn in-nies. Kienu nies kburin, kienu jiffangaw, kienu nies għażiena u li kienu jiġu jaqgħu iqumu mill-foqra u l-batuti fosthom. Jien orrajt, jien għandi x'niekol, jiena niddeverti u nitbaħrat u x'impurtani minn dak li għandu bżonn. Kienu nies arroganti u għamlu, jgħidilna l-profeta, emil mistkerraħ quddiem il-mulej. Tajli mela għaliex ma talabx lil Alla li kien quddiemu biex jagħmel ħaq minnhom u jiġġudikhom u jeqridhom kif kien ħaqhom. Mhux hekk. Imma le, Abram daħal għalihom u b'ċertu ħeġġa u b'ċertu saħħa biex Alla jeħlishom. Tajli għaliex? Raġuni ovvja waħda minnhom hi li fosthom kien hemm Lot jgħix, in-neputi tiegħu u l-familja tiegħu, il-mara tiegħu, iż-żewġ bniet tiegħu u l-irġiel tagħhom. Però mhux hekk biss, għax kieku rid jeħles lil Lot seta' talbu mulej, ħaqhom, aqridhom, imma oħroġ lil Lot u l-familja minn hemm qabel ma teqridhom. Imma mhux hekk talab u talab għall-belt sħiħa għan-nies li kienu ħżiena. U appuntu għax kienu ħżiena talab għalihom. Għax kien jaf kemm kien ħajkun sivier il-ġudizzju talla fuqhom u l-qerda li kienu se jġarbu.
U għalhekk talab tant bil-ħeġġa. Għax kien konvint li dawn in-nies ma kellhomx ċans jeħilsuha mill-ġudizzju rett u ġust tal-Alla, imma kienu ħajbatu il-kastik li kien ġej fuqhom. Allura daħal għalihom. U tajli xi ġal bniedem jaħseb dan il-mod. Ftakru li Abram innifsu kien bniedem li jirċieva grazzja minn Alla. Abram kien bniedem pagan bħal oħrajn. Alla sejjaħlu mhux għax kien aħjar minn ħadd ieħor, sejjaħlu bi grazzja. U l-wedi u l-barkiet li taħta għomlu bi grazzja. U Abram ma kienx eżattament perfett fl-imġiba tiegħu. Assata fl-Eġittu meta gideb u reġa' mbagħad għamela darba oħra f'post ieħor. Spiċċa jagħmel adulterju mal-qaddejja tal-mara tiegħu. Ġifieri ma kienx eżattament pur u ħadd minnha mu. Ma Abram kien ġustifikat bil-fidi. Emmen il-weda tal-Alla u Alla kien jgħoddu bħala ġust u ħabib tiegħu. U inti li irċivejt grazzja bħal dik u ħniena bħal dik minn Alla ma tistax tħares lejn ħadd ieħor li huwa fl-istat li kont int qabel u ma tiġikx ħniena minnu, mhux hekk. Allura iva, daħal għalihom bil-qawwi. U l-applikazzjoni ta' dan kollu hija immedjata u niġu mill-Kana ta' 4000 sena ilu għal Malta tal-2025, għal pajjiżna, għal żmienna, għalina. Aħna nħarsu madwarna u naraw pajjiż li aktar ma jmur, aktar qiegħed moralment jaqa' l-isfel u l-isfel u l-isfel. F'kull qasam ma nibdix insemmi ir-reba, il-żena, id-da, l-idolatrija. Huwa pajjiż midneb. U pajjiżna wkoll huwa taħt il-ġudizzju tal-Alla bħalma kienu Sodom u Gomorra. Kif inħarsu lejn pajjiżna? Hekk noffendu ruħna bi kritika. Bliema mod inħarsu lejn in-nies li jgħixu madwarna. Faċli tipponta subajk u tikkritika l-ħażin li tara, faċli. Speċjalment jekk tkun ipokrita. Għax jekk int ħadd tikkritika l-ħadd ieħor tista' tmur tħares fil-mera u ssib il-min tikkritika hemmhekk. Ħares, huwa kif qed ngħid faċli li tikkritika u tikkundanna l-ħażen u n-nies ta' madwarna l-Maltin. Imma ftakar li dawn huma bnedmin bħali u bħalek ta' illi għandhom ix-xewqa li jkunu ferħanin, għandhom ix-xewqa li jgħixu, li jgawdu. Imma radnub kemm hu qarrieq illi jispiċċaw jagħmlu għażliet midimba għax minn għalihom b'dawk il-ħwejjeġ ħżiena ħajsibu xi kuntentizza f'din l-art. Imma fil-fatt l-istess għażliet immorali tagħhom se jwasluhom għar-ruvina eventwalment. Kompassjoni l-aħwa għandha tkun il-kelma li rridu nuru maħutna l-Maltin. Tgħidli għaliex il-Maltin? Għax Alla hawnhekk poġġiena ġo Malta. U l-mulej għandu x-xut tiegħu l-Italja u l-Ingilterra u fl-Iżvezja u fl-Afrika imma lilna poġġiena bħala xut tiegħu hawnhekk ġo dal-pajjiż. U ma pajjiżna għandna x'naqsmu, ma dawn in-nies irridu nuru kompassjoni magħhom. Tajli kif nitolbu, kif nuru kompassjoni? Bħalma għamel David kellu opportunità jaqsam kelma dwar il-grazzja tal-Alla anke ma' bniedem reliġjuż u saċerdot u għamel hekk. Imma ngħid jien qabel tkellem lin-nies fuq Alla, aktar importanti minn hekk huwa li tkellem lil Alla dwar in-nies u titlob għalihom. Eżattament kif għamel Abram. Interċessjoni. Kemm kbira qalbek
għal pajjiżek, għal niesek. Kif ħankejlu il-kobor tal-imħabba tagħna lejn pajjiżna? Saqsi lilek innifsek. Din il-ġimgħa, matul il-ġimgħa kien hemm ħin mqar darba biss illi tlabt lil Alla għal konverżjoni ta' xi ħadd għal pajjiżna? Darba. Inkun inkoraġġit illi il-mulej qed jiftħilna qalbna u żżid il-kompassjoni tagħna anke meta l-ġimgħa ninġabru flimkien bħal aħwa u ninterċiedu għas-salvazzjoni ta' ħbiebna, rabatna u għall-konverżjoni ta' pajjiżna. Din l-unika applikazzjoni li ħanagħmel bil-pritka tal-lum. Però jekk noħdu din, nkunu ħadna ħafna llum. Jalla l-mulej jiftħilna u jagħtina qalb bħalma tal l-Abraham ta' kompassjoni u imħabba u nibdew nitolbu bis-serjetà għalihom. X'kienet l-attitudni ta' Abram meta kellem il-mulej? Żewġ kelmiet naħseb. Umiltà u kuraġġ. Umiltà meta għallu ara jiena tżardajt inkellem lil sidi jien li minix ħlief. Ma qallux jien Abram ta' kbir għandu ħafna merħliet, għandu ħafna jiena bniedem importanti fis-soċjetà tiegħi. Jien taf kemm iġibuni nies, taf kemm jiena sinjur, taf kemm għandi għaddejja. Le, għallu jien minix ħlief trapp u rmiet. Fil-fatt hekk inti ta' in-nies il-kbar li matul ħajjitna rajnu jom jitelgħu fil-poter u fi żmienhom kienu jidhru potenti tant u ħadd ma jistaqlihom. Ħafna minnhom illum qegħdin sitt piedi taħt it-trapp. L-ikla tad-dud biex ikollhom xiklu. Daqshekk kbir il-bniedem hu ma rridux naħsbu li ma tikbrenna aħna maħna xejn li f'trapp u rmiet. U inti tersaq quddiem Alla mhux b'xi pretenzjoni bħal li kieku isma' x'inha nitolbok jien niddomanda minnek u niddikjara li inti tagħmel hekk. Oj, ftakar minn inti. Inti trapp u rmiet u tersaq quddiem Alla b'umiltà, b'reverenza, b'qima, biża' fik. U hekk għamel Abram. Imma wkoll b'kuraġġ kbir. Għaliex il-mod kif tkellem miegħu kważi jargumenta miegħu u jgħidu inti mista tagħmel hekk u inti l-imħallef tal-art ħadd tmur kontra l-ġustizzja. Il-mod kif tkellem hemm ċertu kuraġġ. U kieku għallu darba waqaf tajt okej, imma dan kif Alla taħ l-ewwel petizzjoni tiegħu mara t-tieni. U meta Alla reġa' taħdik mara t-tielet tar-raba' l-ħames għas-sitta. Ma Alla issara kważi argumenta miegħu. U dik turi ċertu kuraġġ. Tgħidli minix nifhem ġew. Inti għadek kemm għad umiltà jew kuraġġ. It-tnejn. Kuraġġ umli. Jew umiltà koraġġjuża jekk trid. Ġimgħa nhar l-erbgħa kont qed inkellem lilek dwar l-ikel li batna l-food bank. U għalt li nhar l-erbgħa kont għand tal-laħam u qabel tlaqt għadt ħanistaqsih jagħtini xi ħaġa ta'. Għalt li jiena kien kun qed immux bil-ġuħ ma nagħmilix għalija nnifsi. Imma jien mhux għalija nnifsi kont qed nagħmilha. Jien għal dawn in-nies li għandhom bżonn l-ikel. U għaltu isma' qegħdin niġbru ftit ikel għall-food bank. Trid tagħti xi ħaġa. U dak alla mela le. U ġabela żewġ basktijiet wieħda bit-ton ta' żejtu. Mimli ton ta' żejtu l-oħra polpa ta' dam. Umiltà għax għalija nnifisha ma kontx ħatagħmilha hekk, ma kontx ħatgħidlu ismatini xi ħaġa tal-ikel għalija b'xejn. Imma fl-istess ħin għal ħadd ieħor inti tqum. U itik ċertu kuraġġ. Darba minnhom meta ż-żgħira tiegħi kienet għadha żgħira l-primarja. Missa nidħol fl-istorja d-dettalji tagħha, ma qiegħ ngħidu hekk saret inġustizzja magħha mill-iskola.
u lil-Mari kisru la qalba. U meta sirt naf, niftakar qed insuq fiż-żafira se lejn ix-xogħol. Irrabjat, imbikki, u waqaft fil-ġemp u qbadt it-telefon biex inċempel il-Prim Ministru. So jiena min jafni, jien mhux bniedem illi nidħol fik u jisni bulldozer, jiena għandi xorti f'konversazzjoni niftaħ ħalqi. U qed inċempel il-Prim Ministru. U f'dak il-ħin tajt le, irid inkellem xi ħadd ikbar. U għattajt titħin nitlob lill-Alla biex jisolvi l-sitwazzjoni u nirringrazzja l-Alla li fil-fatt hekk għamel. Il-kuraġġ irid ikun hemm meta tiftakar li aħna li għandna tfal u jekk it-tfal tagħna mhumiex konvertiti, jekk it-tfal tagħna qegħdin jagħmlu l-istess għażliet ta' Sodoma u Gomorra. Illi minn għalihom ħajsibu l-ferħ billi jitbedu minn Alla meta fil-fatt qegħdin mexjin għar-rovina tagħhom. L-aħwa, kif nistgħu aħna l-ġenituri ma nitolbux għat-tfal tagħna b'ħeġġa, b'kuraġġ, konsistenza ta' kuljum biex naraw dak li jfajnejna huwa impossibbli għax fil-fattu il-konverżjoni tagħhom li jduru lejn Alla. L-aħwa ejja nagħmlu commitment, guys, illi nitolbu għal kulħadd, ma speċjalment għal dawk li huma qrib tagħna. B'kuraġġ u b'umiltà quddiem Alla. U x'kienet id-difiża ta' Abram? Abram jappella għal karattru tal-Alla. U din xi ħaġa sabiħa li aħna meta nitkellmu mal-mulej, mulej inti li taf kollox. Enni f'din is-sitwazzjoni għax ma nista' nifhem xejn. Qed nappella għal karattru tiegħu li hu omnixjenti biex jenni fl-injoranza tiegħi. U kieku kontent, ħansaqsikom, u kun onest fit-tweġiba tiegħek, kieku kontent li qed tinterċiedi għal Sodoma taf kemm huma ħżiena. Għalli ma karattru tal-Alla, għalli ma tribut tal-Alla kont tirreferi. Fuq xiex kont appellalu, mulej għaliex inti Alla ħanin, grazzjuż, mimli mħabba, twajjeb. Hekk tagħmel sens? Moħroġ il-għaġeb, Abram ma appellax għal ħniena tal-Alla. Appella l-ġustizzja tal-Alla u tgħidli dan, all right jew. Il-ġustizzja kienet l-għadu tagħhom għax dawn kienu midimbin, dawn kienu kisru l-liġi tal-Alla, dan kien ħaqhom jekk ħajimxi strettament skont il-liġi tiegħu kien ħajqridhom. Imma Abram jien ngħid ispirat minn Alla jappella l-ġustizzja tal-Alla biex jiddefendi lilhom, tgħidli kif? Allu għaliex jekk fil-belt, ejja ngħidu kien hemm ma nafx 6,000, 10,000 ruħ fiha ma nafx. Kienet beltu ta' dak iż-żmien. Jekk issib 50 li huma tajbin, int ħateqret il-50 tajbin ġusti mal-ħżiena, allu barra minnek li tagħmel hekk, allu int l-imħallef tal-art kollha ma tagħmilx is-sew u risposta hija ovvja iva tagħmel is-sew. U allura Alla bażi tal-ġustizzja tiegħu idur fuq u jgħidlu minħabba dawk il-50 ma neqridix. U Abram minflok waqaf hemm għamel aktar kuraġġ biex jiġbed iktar. Għax qal min jaf jekk hemmx 50 tajbin u niżżililu għal 45. U Alla qalu okej. Għal 40, għal 30, għal 20. U fl-aħħar mill-aħħar sa 10. U hemmhekk waqfet il-konverzazzjoni tagħhom. Jgħidilna u malli tem jitkellem ma' Abram, is-sit telaq u Abram reġa' mal-lura lejn daru. Dan il-prinċipju li sab Abram hawnhekk huwa skoperta wisq ikbar minn meta Kristofru Kolumbu skopra l-Amerika. Illi jabbażi tal-ġustizzja tal-Alla inti tiddefendi lil-ħażin. Mhux għax il-ħażin ma ħaqqux, imma jekk jiġi rappreżentant tiegħu illi minn floku jew li hija tassoċjat miegħu, mela għandek il-ħażin, għandek it-tajjeb assoċjat miegħu u minħabba t-tajjeb iservi ta' tarka kontra l-ġudizzju tal-Alla. Jiena ġismi xewk meta niftakar f'din il-ħaġa. Li Alla kapaċi għal bażi ta' minnu tajjeb jeħlisa
lil-ħażin. Il-mulej ħallih u telaq. Abraham allura d-dar u għat jistenna sal-għada. U l-għada, waqt li reġa mar l-istess post fejn ħalla lil-mulej f'din il-konverzazzjoni, ħares fid-direzzjoni ta' Sodoma u Gomorra. U jara id-duħan tiela bħal duħan li joħroġ minn forn. Evidentament, 50 tajba ma kienx hemm u lanqas 10 u l-mulej jagħmel ġudizzju. Tajli sema talba tiegħu iva u le? Le ovvjament għaliex ma ħelisix il-belt u Abraham xtaq li jeħlisha, imma iva wkoll għaliex l-aħħar tarba finali tiegħu kienet li jekk hemm 10 neħlisha. Ma kienx hemm 10. Allura dawn kien nies li ħaqhom il-ġudizzju ħadu dak li ħaqhom. Finalment il-midneb wara li jgħix ħajja twila jew qasira fuq dil-art se jsib il-ġudizzju tal-Alla. Naturalment Alla ħeles lil-Lot u lil-uliedu li kien ġara fil-fatt l-istorja mbagħad fil-kapitlu ta' wara kapitlu 19 meta żewġ anġli marru fil-belt Lot laqahom b'ospitalità kbira, insista magħhom li jibqgħu fid-dar tiegħhom, tawhom xiekel, tawhom ken, l-irġiel tal-belt daru għalihom, l-anġli għamewhom u xorta waħda baqgħu fitxu l-bieb tant kienet kbira l-kilba tagħhom għaż-żena. L-anġla qalulu isma' jekk għandek xi qraba ħbieb għajdulhom jitilqu għax għada il-mulej ħajqret il-belt, Lot mar jgħid lil-ħtienu, ġifieri x'tgħidulhom bl-Ingliż sons-in-laws, l-irġiel tal-nisa ta' tfal bniet tiegħu. U meta qalilhom, u huwa wieħed mill-aktar versi ta' niket fil-Bibja, li meta qalilhom ħasbuh li qiegħed jiċċajta. U dik ma tirriflettix tajjeb fuq il-karattru tiegħu. Il-kultant aħna bħala nsara nkunu tant viċin kif jgħixu n-nies, tant maħniex differenti minnhom li jekk imbagħad ngħidulhom b'serjetà kbira li ġej il-ġudizzju tal-Alla, tittiċċajta llum mhux. Jalla l-karattru tagħna u l-imġiba tagħna tkun tant konsistenti u qaddisa quddiem dawk li jafuna, illi meta ngħidulhom nofs kelma jitwerbru. Jekk mill-kontra l-imġiba tagħna tkun tant laxka magħhom, insa m'għandekx kredibilità magħhom. Tinsiex, insa ma tista' tgħidulhom l-Evanġelju, mhumiex se jaħduk bis-serjetà. Jalla dik ma tiġrinniex lilna. Filgħodu kif seba' kien għadu ma sebaħx, l-anġla qalhom ħaffewhom biex jitilqu l-barra, Lot qatt jitnikker, mhux hekk? Għax inti jekk għandek id-dar qiegħda taqbad toqgħod hemm tieħu belatè tal-aħħar, le? Qabduhom ħarġuhom kaxkruhom il-barra, qalulhom biex ma jħarsux lura. Il-mara ta' Lot kieku kellha naqra melħ ġo moħħha kienet tisma' minn dak li qalu l-anġli, imma din daret biex tara x'inhu jiġri u saret kolonna ta' sodium chloride. I ħarġet mill-Lot imma minn Sodoma ma qalba kienet għadha hemmhekk u baqgħet hemm u nqerdet mal-bqija. Lot u żewġ bniet tiegħu daħlu f'belt żgħira, jistkennu, mbagħad eventwalment marru jgħixu fil-muntanji, l-istorja ma tispiċċax tajjeb xejn, assolutament. Però jiena ġew niġu lura fejn ħallejna. Jiena nara problema ikbar hawnhekk. Għaliex Alla ma setax jeħlisa dik il-belt. Għax ma kien hemm ħadd tajjeb fiha. Kellu jeqrida, għax Alla huwa ġust. U xi ngħidu għall-poplu tal-Alla? Il-mifdija tal-Alla, intom, jiena u l-bqija tal-insara mad-dinja kollha. Aħna maħniex aħjar minnhom. Infatti fil-ktieb ta' Eżekjel, kapitlu 16, Alla ikellem lill-poplu tiegħu. U jgħidulhom isma' jiena ġbartkom, kontu iskom tarbija ta' twelid li rmewa u qiegħda tmutu u jiena ġbartkom u salvajtkom, tajtkom il-ħajja. U kbirtu sir ċebba u libbistek u tajtek il-ġid u għamiltek sabiħa u tajtek ħafna ġojjelli u deb
U int kif ħallasni? Ħallasni billi użajt l-istess sana tiegħek u l-istess buħija tiegħek biex toqgħod titqaħħab ma' kull alla fals li hemm madwarek. U il-poplu ta' Alla jgħidilhom li Sodoma kienet belt ħażina, imma jgħidilhom intom għamiltu għar minn Sodoma. Tgħid li mela jekk lil Sodoma ma setax jeħlisax ma kien hemm ħadd tajjeb. Kif lil dawn li huma għar minnhom, lil dawn kif se jeħlishom? U din hija l-mistoqsija kbira, kif jista' Alla ġust jeħles lilna li maħniex ġusti, aħna mitinbin li ksirna l-liġi tiegħu. U l-Bibja tagħtina indikazzjonijiet f'diversi postijiet dwar patt ftehim bejn it-tlet persuni ta' Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Illi fit-teoloġija huwa magħruf bħala il-patt tal-fidwa. Illi l-Missier għażel poplu biex jagħtih lill-Ibnu u bagħat lill-Ibnu biex ikun il-feddej tagħhom. L-Iben aċċetta li jsir bniedem, li jiġi fid-dinja, li jifdihom, etc. Li l-Ispirtu Santu mbagħad iwettaq is-salvazzjoni. Dan il-ħsieb kien etern fil-moħħ tal-Alla, mhux xi ħaġa li Alla qal ara x'ġar issa Adam u Eva timbu issa nagħmlu bela ħanbidlu l-pjan tagħna. Le, Alla fil-omniscienza u fil-providenza tiegħu jaf eżattament x'kellu jiġri. Dan huwa l-pjan tiegħu. U l-pjan tiegħu iva kien illi jifdi poplu li huwa minnu nnifsu ħażin u midneb u jisalvaha għalih. Ma tgħidli kif? Bliema mod. Ħalli nipprova nagħmel esperiment żgħir. Illi dan il-patt tal-fidwa jew il-pactum salutis bil-Latin, pactum, il-patt, il-ftehim, salutis ta' salvazzjoni li sar bejn il-membri ta' Trinità ħalli nibdlu f'konverzazzjoni immaġinarja imma li tirrifletti il-veritajiet bibliċi. Tajjeb? Immaġinaw fis-sema, fil-ġenna, il-Missier u l-Iben f'din il-konverzazzjoni. Il-Missier jibda jitkellem u jgħid l-għajta tal-ħażen tal-bniedem telat mill-art qudiemi. Il-gburija, r-reba, żena, d-da, l-qer, l-idolatrija. Jeħtieġ li jsir ġudizzju. U l-Iben iwieġeb, Missier, nista' nitkellem. Il-Missier jgħidlu tkellem ibni. U l-Iben jgħid jekk hemm 50 ġusti fosthom, teqridhom il-koll, mhux ġust li tikkastiga l-ġusti mal-ħżiena. Il-Missier jirrispondi jekk hemm 50 ġusti, neħlisa lil kulħadd. U jekk hemm 45, inħallihom jgħixu wkoll. 40, 30, 20, minħabba fihom inrażżan il-ġudizzju. U bat li ben jgħid Missier ħallini nitkellem darba oħra. Jekk hemm 10 ġusti, il-Missier minħabba l-10 ġusti inħallihom il-koll ħajjin. Hemmhekk waqaf Abraham. Nirringrazzjaw l-Alla li Ġesu kompla. L-Iben, Missier, ma hemmx 10 ġusti. Il-Missier mela l-ġudizzju se jaqa' fuqhom. U jekk Missier ikun hemm wieħed biss ġust fosthom. Il-Missier għal wieħed naħfrilhom il-koll. Imma m'hemm ħadd tajjeb. Le lanqas wieħed. L-Iben, mela isma'ni Missier. Jien ninżel fosthom. Nieħu l-ġisem tagħhom. Nimxi fit-toroq tagħhom. Inġorr id-djufija tagħhom. Inkun magħhom, inkun magħdud bniedem bħalhom u jien ġust. Iġġudikani flokhom, ħalli l-ħtiet tagħhom jaqgħu fuqi, ħalli l-ġustizzja tiegħi tagħtihom. Il-Missier, ibni, taf se jiswielek dan l-Iben iva Missier, naf. Mela mur ibni, inti l-ġust
se tbati għall-inġusti biex tressaqhom lejja. Inti l-ġust se tiġġustifika lil ħafna u lilek se jsejħulek il-mulej, il-ġustizzja tagħna. Kelma tal-aħħar. Meta Ġesu bat lill-apostli ixandru l-aħbar tas-saltna li kienet waslet u biex iġibu slim lill-bliet ta' Iżrael. Xi wħud laqgħuhom lill-apostli u xi wħud ma laqgħuhomx. Ġesu qallhom lil dawk ma laqgħukomx farfru sansitra trapp mill-qiegħ il-qorq tagħhom. Mbagħad jgħidlek fuqhom. Tassew ngħidilkom se jkun iżjed tollerabbli għal art Sodoma u Gomorra f'jum il-ġudizzju milli għal dik il-belt. X'kellhom ħażin il-bliet ta' Iżrael. Kienu moralment aktar ħażiena minn Sodoma? Le. Kienu nies reliġjużi imorru f'kull nhar ta' Sibt fis-sinagoga jaqraw l-Iskrittura jitolbu. Ħafna minnhom kienu nies ordinarji u nies ta' morali taf kif. Imma għaliex ħajkun għara għalihom? Għaliex għara għalihom milli dawn in-nies ħżiena ta' Sodoma? Għaliex? Għax ġiethom il-messaġġ ta' salvazzjoni u njorawh. Aktar tard, f'kapitlu ta' wara, kapitlu 11 ta' Mattew, Ġesu jikkummenta dwar il-bliet li hu kien għamel tant mirakli fihom, b'xieda li hu tassew il-mibgħut talla, li hu tassew il-Messija, u madana kollu baqgħu ma nidmux. U Ġesu jgħidlek fuq Kafarnaum. U int Kafarnaum. Kafarnaum mela kienet waħda mill-bliet li l-aktar li jagħmel mirakli fiha Ġesu. U int Kafarnaum jaqgħu tollejt sas-sema sal-infern tinżel. Għax kieku s-setat mirakolużi li saru fik saru f'Sodoma kienet tibqa' sal-lum. Kienu jikkonvertu. Imma dawn il-lut super reliġjużi mimlijin bihom infushom baqgħu ma rfuhx li Kristu, baqgħu ma ċċettawx, baqgħu ma nidmux, baqgħu ma darux leh u hemmnu fih. Madankollu ngħidilkom li se jkun iżjed tollerabbli f'jum il-ġudizzju għal ort Sodoma milli għalik. U allura l-aħwa, kull wieħed u waħda minna. Aħna smajnieh il-Venġelu, smajnieh għal tant drabi. Irridu noqogħdu attenti. Illi nilqawh għaliex għax kif jgħidilna l-awtur tal-ktieb tal-Ebrej, kif nistgħu neħilsu jekk aħna nitraskuraw salvazzjoni hekk kbira, kif nistgħu neħilsu? M'hemmx għalfejn topponih l-Evanġelju, m'hemmx għalfejn tkun midaj, m'hemmx għalfejn tibda ssir ateist u tibda tagħmel l-arukażijiet, m'hemmx għalfejn. Sempliċement ibqa' għex kif inti, imma lil Ġesu ibqa' injoraħ u ibqa' tilqawx bħala s-Salvatur tiegħek. U l-ġudizzju tiegħek ikun għar mill-ġudizzju li ħajkun fuq Sodoma u Gomorra f'dak iż-żmien. Le, l-aħwa, Ġesu wara li qal dal-kliem talab il-missieru rringrazzjah li hu kapaċi jiftaħ u juri dawn il-veritajiet anke l-itfal żgħar. U mbagħad jagħmel dik l-istedina. Ejjew għandi. Intom il-koll li tinsabu imtaqlin u mħabtin. U jien nserraħkom. Ejja noħduha dik il-weda, ejja nagħmluha tagħna, ejja kull wieħed minna llum. Inkunu ċerti li meta ħriġna minn hemma, jiena nista' ngħid, jiena nemmen f'Ġesu għas-salvazzjoni tiegħi. Tajli għaliex għandi nemmen fih, għax hu kapaċi jsalva għal kollox lil dawk li bih jersqu lejn Alla. Għax hu dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Hawnhekk għandna xi ħadd ikbar minn Abram. Abram kien ħabib tal-Alla. Ġesu huwa liben tal-Alla. Abram interċieda għal dik il-belt tal-10 minuti. Ġesu huwa dejjem ħaj u ma jiqafx lejlu nar jinterċiedi għal niesu. Abram ma setax isib 10 minn nies tajbin biex permezz tagħhom jipproteġihom mill-ħaq li kien ġej fuqhom. Ġesu nnifsu huwa il-ġust li joffra lilu nnifsu b'sakrifiċċju bit-tpatti għal nubiet. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtilhom taqlin. U jien inserraħkom.